Mela darba kont ġo changing room u kien hemm dawk it-tliet changing rooms insomma, sewwa kienu biex showers jekk m'isser żball niftakar. Dawk dak imbagħad showers jiġu. Qatt ma mar il-ġim. Eżatt, għax jien ma tax mort il-ġim. Jiena filming li tkellem mort. Insomma, qed neħasel u fdaqgħu il-ħin suf. Parti. Inti taf li ġi li titfal ħwejjeġ fuq il-bib. Iva, iva, iva. U konna msakri, konna jiena, u Renaldu kien hemm changing room. Ma' hemm Renaldu, imma hemm Renaldu, ġidwejja. Renaldu mal il-ġim. U fdaqgħu il-ħin, Renaldu mar iktar minn il-ġim, u fdaqgħu il-ħin, insomma, naraw il-ħwejjeġ tagħna jinġibdu, jinġibdu. U bdejna nippanikjaw, jiena, u bdejna sejni, Lilek għadu l-ek ħwejja ċegħol. Għalliva. Unt nisimaw il-changing room taħdejna. U bacċent jesu Ingliż Amerikan. Tiuli. Hej, mates. Mates. Jena ħseb iktar Australian li għemet. Daħseb. Mate ta' Australian zgur. Issa. Ma na marriċ ndaħallek, mwax tejt. Tuni ċans, tuni ċans. Battuni biex namnilkom klaċċert Ingliż. Mhix preparat. Għax għandu għadha minn dak il-kien. Użajt mejt, għax dil-ġimgħa ħalif mejt ma bdejx mejt, ma insomma. Insomma, għalinna intkom ħadulkom ħwejjeġ ukoll. Qatlu iva jien minn ħall-oħra ma nafx minn hemm ħdejja. U ħriġna wieħed wieħed oħriġ tiegħna barra changing room. Blaħwejjeġ. Blaħwejjeġ, mistħija. Tibla li l-art rid. Naħres ħdejjek u nara Renald. Blaħwejjeġ. Eri. Eri, jiena u ek. U kienet l-ewwel darba jew jiġri ġrat? Le l-ewwel darba u mu bekk ma mhux darba oħra ġim jien. Isu Bigfoot nimmaġina jien. Isu Bigfoot. Lili. Renald tarmin. Inti Smallfoot. Insomma, u dal-mejt. Liħor li ħriġtilkom bl-Awstralja li ma kien. Min kien, aħsadna raġ. Ikun Brad Pitt. Brad Pitt. Brad Pitt. Kikun ibqa' mriġib. Kien Brad Pitt. Ejja, ma joħroġ Brad. Inti tinħasad, timmaġina jiena. Isma. Fejħan obsor. Isma. Ma rajtux bl-ħwejx ħareġ hekk. Sewa, mistħew, I mean da. Ġifieri fiż minn Troy u fiż minn World War Z biex nifhmu. World War Z għax kont ikbar jiena. Malta, Malta. Malta, mela, Malta. Malta, Malta. World War Z. Inti ħanajdlek. Ma tkunx taf. World War Z stenna naqra. Laqqas il-karozza ma biddela sipura kemm ħajmur Jim li hom fuq daqs Brad Pitt. Ma forsi marġo Jim. Forsi Brad Pitt marriġ. Ġim normal. U ta' dak il-ħin, da kollu mod tal-kelma ġimgħatejt li ta' filming jgħid ħammur il-ġim. Kollu qatt iktar. Iktar, wija, insomma. Insomma, minn hemm da baqgħet ħares lejna u su rrid soluzzjoni minn għandi u minn għand Renald. Naf kif? Waħtilhom issa aħna tlietaw. U kif għattilu, kif għattilu? Bro għatlu. Bro, bro. Għax multi singlix da, taf kif, bro. Let us handle it for you. Moshe. U da għalina, right. Għatlu, ma tri, għanamlu dil-bicċa ta' xogħol, u nħarbu niġru. Ej. Sawa. U dak, panikjajni, ha? Iktar jisa sena minn klassi għalina, di, sorry, ha? Le, insomma, ma tri, nabrin għal-tet l-uren, jiena enti, nasir uħwejx ta' facċata, xkina mitlet changing room, zaħra, nasir nilbsu, nħarbu niġru. U għamilna. Għattet li kli dajak nirraġu. Sraqnina uħwejx. Il-bisna jiena Renaldu l-ħabib tagħna minn hawn insellimlu Brad Pitt ma nafx kux qed jarani. Sewa, libbisnieh. Għax forsi qed jarana. Insomma, libbisnieh, tlaqna l-barra u kemm dan filming għaw Malta, gawdejna miegħu fuq il-jott li kien fuq. Kemm inti Promise to Jesus. Promise to Jesus. Tajt promise to Jesus għax kun qed anka Jesus.